prodott mill-istil tal-ħajja illi ngħixu aħna il-Maltin. Jew aħjar tawħu mill-Maltin għaliex ma nistgħux niġġeneralizzaw. Sa min età żgħira mhux inħajru biżżejjed lil uliedna li tfal tagħna biex ikunu parteċipi biżżejjed fl-attivitajiet fiżiċi. Aktar u aktar jaraw lilna l-adulti illi ma nagħmlu xejn f'dak li għandu x'jaqsam eżerċizzju. Ħafna minna, speċjalment dawk illi jaħdmu, għandhom ir-rutina ta' kuljum, mid-dar għax-xogħol u mix-xogħol għad-dar. Sawn mhijiex gravi daqshekk għaliex jekk int spiċċajt mix-xogħol faċilment tista' tagħmel xi attività fiżika. Imma ħafna huma dawk illi mix-xogħol imorru lura għad-dar għal fuq is-sufan, jużaw it-tablet għal ħin twil, jieklu jixorbu fuq is-sufan, isir il-ħin u hemm ħilna mmorru nistrieħu. Mhux hekk għaliex l-għada reġa' għandna ġurnata xogħol. Insellimlek ħabib tiegħi. Kif lilek u telespettaturi ejwa. Gasma tantx. Wasalt eżatt. U hija tfadilna l-aħħar 20 minuta ħanqattaw f'kumpanija pożittiva u nisperaw illi nagħmlu farka ġid bħalma dejjem ngħid f'kull sezzjoni li jkollna waqt dan il-programm. Nuqqas ta' moviment qed iwassal għal biżżejjed u ebbużija f'ġisimna huwa minnu kbiru. Jiġifieri il-biżżejjed ma ngħidux biss sempliċement nies li anke pereżempju dawn il-futballers dawn l-atleti li jkunu twal huwa normali immens li jkunu jiżnu 95 kilo. Però dak il-95 kilo minn xi xinu magħmul iħollu jorbot kollox karġa. xaħam jew il-muskolu. Mhux hekk, jiġifieri huma fil-maġġoranza tagħhom, ovvjament, ġismhom ħajkun magħmul mill-muskolu. Fil-fatt, madwar 8, 7, 9% biss ta' ġisimhom ikun ġej minn xaħam. Meta fil-popolazzjoni tagħna pereżempju maħluq. Tipikament il-xaħam ikun madwar 30, però fil-maġġoranza jkun eqreb lejn anke 45% ta' ġisimna. Jiġifieri ħafna minna iva Karl average li bejn 35 u 45% ta' ġisimna ikun ġej minn xaħam jew ilma żejjed ikkawżat minn dak l-ikel. Jiġifieri ġismek dak iktar li jippurtah kemm minn ġismek ġej minn xaħam. Għax dak ħajkkawżarek ħafna issues ukoll. Jidher li l-istil tal-ħajja li llum qegħdin ngħixu qed iwassal għal telqa u was fil-kumdità li aħna qegħdin ngħixu. Katina, Karl, huwa drawwa, huwa vizzju misħut. Nasal ngħid li inti jekk imdorri dejjem kif semmejt fil-feature wara x-xogħol tmur id-dar bil-qiegħda u l-għada u l-pitada u l-pitpitada biex tkisser dak il-pattern biex tgħid break, kissru, ibdel, trid tagħmel effett in-naħa l-oħra. Trid tibda tidrab, alright, il-movimenti il-ġodda, il-patterns il-ġodda. Allura bħadda tibda l-ewwel ġurnata bli tkun diffiċli. It-tieni ġurnata tkun b'xiq toħta naħam ta' barra minn hawn tgħid ara x'għamil dbejli. It-tielet ġurnata jerġa' jkun beq toħta ir-raba' tgħidli kinga jew queen. Kemm qed nidrab, kemm qed inħossni tajba fit-tieni ġimgħa top of the world tħossok. Il-laħwa kif ma bdejx qabel da. X'misni għamilt jien ara naqra kemm 3 snin, kważi tħossok kilti. Ma t-tielet ġimgħa jekk inti titlef il-fokus tiegħek fuq għalfejn bdejt. Mela ħafna nies jibdew. Ejja ngħidu biża'. Jkun hawn jibdew jarġgħu jirkrolla. Bla dubju. Biżibilju, hawn min jgħidlek inżilt mill-pace nerġa' tlajtu. Inżilt 10 tliet 15. Kemm jiġu dawn l-affarijiet Karl. Għax jekk inti anka tkun parti mill-issue ta' mhux dibis li ħansemmi, però jekk anka inti tinsa għalfejn bdejt, titlef l-iskop. Tinsa minn int. Tinsa minn int, jew tinsa fejn tixtieq li tasal. Ukoll. Ekku, normalment nerġgħu nitfixklu. Allura x'inhu idealissimu kif dejjem nipritka jien Karl? Illi dawn affarijiet number 1 ma nagħmluhomx waħedna. Anke kemm qari mmorru mal-partner tagħna x'imkien, imma morna mal-partner, morna ma' xaħra. Mela tkun ġo grupp kemm waħja. Naħseb wara tkun ġo grupp, għax inti qed taqsam l-esperjenzi tiegħek u ta' ħaddieħor flimkien titalmu minn xulxin, tgħidu kelma fuq affarijiet li m'għandhomx jaqsmu xejn. Għax dak is-sens ta' ħbiberija ħajjinek biex inti oġġetti tibqa' tagħmlu. Għax inti ma tkunx hemm sempliċiment biex ngħidu hekk għall-exercise. Imma tkun hemm għax għandek dik il-ħabiba, għax titħaq daħħa mal-oħra, għax hemm min jimmotivak, għax hemm min jgħinek, għax hemm min tiftaħ qalbek, u hemm ukoll min ħajjinek naqqas ix-xaħab u tidher aktar pulita. Allura iktar m'hemm raġunijiet għalfejn oġġett tibqa' tagħmlu, inti ħatibqa' tagħmlu. Dak bħal kwalunkwe ħaġa. Anke privat ikunu klassi żgħira.
ma tkunx inti normalment one-to-one, nemmen ikun one-to-one. Pero nisma' anka fis-sejt tal-privat li jgħidu li meta jkun hemm żewġ tipi oħra ma iktar jkun pjaċir. Number one, friendly competition jgħidula. Jiġifieri jekk hu sejjer tajjeb jiena ħanimpika biex nagħmel daqsxejn iktar effett. Għax jekk jiena waħdi mat-teacher jisu bla marita maġuni dak jaf kollox u allura għatħossok naqra puta barra mill-ilma. Fejjem laqda hemm is-saħħa, dik hija kruċjali. Sa minn età żgħira mhux inderru biżejjed lil uliedna l-tfal tagħna biex ikunu parteċipi biżejjed. Hawnhekk inti semmejt il-privat li huwa sew, li huwa tajjeb. Però qegħdin nifissaw iż-żejjed fl-akkademika li nerġa' ngħid. Huwa meħtieġ u huwa tajjeb, però ma jfissirx li għandna nevitaw il-tfal intuhom l-iżvok tagħhom. Bla dubju. U jiena ħanieħdok x'imkien ieħor Karl. Kemm hu żball kbir jekk il-penitenzi ta' tfal ikunu penitenzi mela illum ma tmurx futbol, illum ma tmurx tisfen, illum ma tmurx gymnastics. Għax minn tant affarijiet, jekk it-tfal speċjalment qed ikollhom behavior li mhijiex daqshekk kif toġob lilek, dawk it-tfal aktar għandhom bżonn jirrelassaw u jneħħu stress. Għax forsi s-sintomi ta' dak li qed jagħmlu, forsi l-behavior ħażina l-iskola, eċetera, hija għax huma qegħdin wisq ikkakmati ma' dak is-siġġu. Dejjem bil-qiegħda m'għandhomx kwiet. Dik l-enerġija jridu jirilaxxawha. Mela fċieħ il-bambin, penitenza mhux fuq l-isport jew fuq l-exercise. Number 2 għar minn hekk, u diġi li għamluha anka jinnaf xi coach tal-futbol ġieli rajta jinta u ma ftit imma ġieli rajta. Penitenza xi ħadd jgħidulu għamel il-push-ups, għamel is-sit-ups. U qisu jħeġġeġ lill-oħrajn li qogħdu jdiħħu bih dak li jkun, għala tagħmel il-push-ups u sit-ups. X'messaġġ qed nagħtu lit-tfal? Li dawk huma affarijiet tad-daħq, dawk huma affarijiet ta' penitenza. Jiġifieri, minn tant kastigi f'ġieħ is-sewwa, ejja ma nifukawx il-kastigi fuq affarijiet pożittivi bħalma huma l-exercise. Dik importanti ħafna. Ħalli tieħxi biċċa homework oħra żejda. Ħalli dan imma li taqtalu l-exercise naħseb isek qed taqtalu l-aqwa terapija illi hawn. Jista' jkun li anki aħna, skużawni, jista' jkun li anki aħna wkoll maħniex infittxu dak li jista' jagħtina l-żvok. Hija naqra għaliex dawn huma statements illi nkunu għadnihom anke wkoll fis-servizz. U naħseb li huwa importanti ħafna li segwuhom is-servizzi jiena naf kemm verament intom tożżu x-xogħol siwi li jsir waqt din it-trasmissjoni ma tgħaddix sezzjoni li ma jkunx hemm servizz. Bdejt din l-inizjattiva 6 snin ilu u kuljum ikonna bejn 5 jew 6 servizzi li noħorġuhom waqt it-trasmissjoni. Jista' jkun li maħniex nagħtu każ li nista' anki aħna lina jkollna żvok fil-ħajja tagħna. U dikki. Kakmat id-dar, is-sufa u komdu s-sufa. Għazgħu li komdu. U l-problema tkun hawnhekk illi inti minn bil-qiegħda għal bil-qiegħda. Jiġifieri nifhem, huwa żvok huwa pjaċir illi dak li jkun anke jara programm bħal tiegħek Karla x'ħadd itgħallem. Qiegħda bil-qiegħda relax, forsi tikkummenta mingħajr ma jisimgħek dak li qed jitkellem, forsi min jafhimhom min qed jgħid pereżempju ara dak x'inhu li besem, ara dak x'inhu jgħid l affarijiet. Huwa komdu illi inti anke tara television u tikkummenta. Issa, il-problema tkun hawnhekk. Il-problema ma tkunx f'daqqa illi tajt isma' jiena mix-xogħol jekk mort mill-ewwel id-dar, ġrali hekk jew ħassejtek. Il-problema tibda tinżera. Mela ġurnata wara l-oħra, jekk jiena dejjem minn bil-qiegħda għal bil-qiegħda, jiena ħanibda nżid. L-uġieħ ta' dari, forsi l-uġieħ toni, ta' spallejja, ħanibda nara żaq tikber, il-ħibs jespandu, il-koxox jikbru. Jasal fil-għaxija, nilbes xi ħaġa u nara x'ħan inventa biex ma noħroġx għax m'iniex komda fil-ħwejjex li qed nara. Ħajkolli xi ngħid mal-partner u mat-tfal għax fil-li ħriġna biex nieħdu pjaċir fil-li jiena mdejqa. Stidnuni għal xi pixxina, għal xi baħar u għedtilhom le, dejjem nillatika, dejjem nagħmel. U mbagħad nieħdu r-riżultat ta' dejjem ix-xogħol għad-dar mid-dar għax-xogħol. Jitkellem mill-esperjenza l-ħabib tagħna Matteas. Okej, nieħdu telefonata baxxu l-volum tat-televiżjoni, sinjuri ħalli niftehmu. L-aħħar 8 minuti, sfortunatament fadlilna fil-programm tagħna qasnaf kif għaddew dawn il-ħin li qattajna fil-kumpanija. Okej, Nsellim lek. okej, qed tisimgħu Juġef. Iwa, qed tisimgħu inti Matteas. Ħalli ngħidlek dan is-suġġett qiegħed nieħu interess ħafna kbir. Jiena għandi 70 sena, so jiena li nipprova ngħidu għal dal-ġut not li u intom dal-programm. L-importanti li min imur jingħaqad ma' kumpanija, min imur jingħaqad ma' kumpanija ma' jiena l-tfal battom l-azzjoni kattolika, issa illum tal-ġuventur iż-żar u kollox naqsu wisq l-azzjoni kattolika.
jipratikaw l-iskaw. L-importanti li meta jmorru ġo grupp, wieħed mhux l-istess mentalità għandu minn tifel għal ieħor, minn ġurnot għal ieħor, jista' jkollu l-karattru, l-messaġġ jieħdu differenti. Għalhekk bis-saħħa ta' kulħadd, wieħed jgħin, wieħed il-ieħor biex jingħażel l-aħjar. Jista' jkun il-ħażin, ikun it-tajjeb, u dak it-tajjeb ikun il-ħażin. Qed tifhimni kif jiena nħallikom tkomplu fil-dan il-programm fuq dak suġġett importanti li wieħed. L-importanti l-mentalità tal-karattru minn ġurnot tal-ieħor, minn tifel għal-ieħor. Nirringrazzjawk ħafna tal-kummenti tiegħek. Naħseb is-Sinjur semma punt kruċjalissimu. Vera l-lum għaw fejn nistgħu nibatuhom lil ulidna, però Sinjur semma l-Scouts, semma l-Azzjoni Kattolika, semma nistgħu nsemmu ħafna youth centers oħrajn li lillum sfortunatament m'għadhomx jiffunzjonaw għal varji raġunijiet. Hemmhekk kienu jsiru ħafna attivitajiet apparti li tidra tkun soċjali, tagħmilha man-nies, tgħin, tkun solidati u ħafna affarijiet oħrajn, kien ikun hemm l-attivitajiet fiżiċi fosthom anki wkoll il-dik tal-futbol, niftakar il-5-a-side, mbagħad kellna 6-a-side u qasna f'xejn u 7-a-side, minn kollox konna nagħmlu, konna noħolquhom dawn l-affarijiet meta konna sar. Jiena naħseb li kienet tgħin ħafna anki wkoll fi żvilupp ta' żożija tagħna, forsi llum nibża li dawn l-affarijiet inqataw b'mod totali, ejja ma jgħidux totali għax ikun qegħdin nagħmlu ħażin għaliex hawn ħafna nurseries illi jagħmlu ħafna xogħol volontieri u jidher li huma pakkjati daw. Imma naħseb illi anka nippruvaw noġbu lil ħaddieħor. Ħabib qiegħda tmur timxi, mela ħammur nimxi wkoll. Ħabib qiegħda tmur il-pixxina, mela ħammur il-pixxina wkoll. Le, mhux tagħmel li jgħod. X'nista' nagħmel jiena li kapaċi nżomm għat-tul ta' żmien. U x'inhu? Jekk oġġett huwa tajjeb u ħanamlu għat-tul ta' żmien, ħajtini r-riżultati. Tajjeb kemm hu tajjeb, jekk nagħmlu ġimgħatej, expire date. Għamilu telefonata oħra l-24 minuta, l-aħħar 4 minuti bil-kumpanija ta' xulxin. Klieta kważi. Hello. Hello, nsemmilkom taħi u grazzi u proset dejjem. Nixtieq ikun nagħti informazzjoni jekk pereżempju ir-reazzjon pita bread u mhix aħjar mill-laġin għax il-laġin inħobbu ħafna u nixtieq nagħmel naqra bidla jekk il-pita bread jew il-reps huma aħjar. Grazzi ħafna ħin. Ringrazzjawk, Sinjura ta'. Ovvjament Matteas mhuwiex nutritionist imma b'xi mod jew ieħor jista' Nistgħu u nistgħu nagħmlu messaġġ tajjeb isek antiċipajt jew kellha qed nidrakom il-comments. U allura ngħid verament inkunu qegħdin qed ikollna sinerġija. Bla dubju, bla dubju. Il-messaġġi tagħna. Ara, l-Sinjura ħanejdilha hekk jiena, mhuwiex xemm miktub fuq quddiem tal-pakkett li jgħod imma wara. F'liema sens. Mela llum hawn kull forma ta' ħaġin. Ħaġin li ġej mill-gluten u mill-wheat, ħaġin li magħmul mir-ross, ħaġin li magħmul minn xi tip ta' grain oħra. Iġifieri, l-iktar importanti, Sinjura, dan li ħanappellalek, illi inti meta ddawwar il-pakkett, inqas ma jkun hemm ingredjenti, inqas m'hemm lista, mela ejja ngħidu pereżempju, aħjar prodott li fih 4 ingredjenti mniżlin jew 2 għax hawn naf prodotti li anke għandhom 2 ingredjenti mniżlin milli xi 12. Għaliex għax iktar m'hemm ingredjenti f'oġġett, f'pakkett, iktar ifisser li huwa proċessat, iktar ifisser li għandu affarijiet miżjuda miegħu. Pereżempju għalfejn il-frott jibqa' daqshekk sustanzjuż karb huwa replacement perfett tal-aġin, tal-patata u ta' kollox. Għax hu magħmul minn ingredjent wieħed. Jekk hija tuffiħa magħmula minn tuffiħ. Jekk il-larinġa magħmula minn larinġ. In-oġġett wieħed. Mela anke jekk huwa aġin, jekk huwa pita bread, jekk huwa xi ħaġa, minn xi x'inhu magħmul inqas ma jkun hemm ingredjenti dejjem aħjar. Allura llum anke dawn il-health shops, dawn is-sezzjoni ta' supermarkets anke kbar illi jkollhom section għal min ikun forsi iktar ejja ngħidu rid jimxi forsi ma iktar ikel inqas proċessat. Tajjeb fejn dawl ħafna żied. Mela mhuwiex il-kategorija li tot tiġifieri hekk ħaġin jew ross imma minn xi x'inhu magħmul dak l-aġin. Però aktar u aktar minn hekk forsi ħanżid xi ħaġa ma' dak li qed jgħid il-ħabib tagħna Matteas. Bażikament tista' tieħu kemm l-aġin u kemm ir-reps dejjem tikkumpensa b'attività fiżika. Modeli importanti. Issa apparti d-dieta, apparti d-dera,
wieħed illi jiċċaqla illum xtaqna noħorġu din u ħantemmu biha illi meta inti ma tiċċaqlax qed tagħmel ħafna ħsara lil ġogi tajjeb lit-tissues tiegħek, lill-muskulatura tiegħek, allura jirrikjedi ta' ħafna uġigħ, ħafna ebbusija, għajmalem u għajmalaw nixtru l-mediċina, nidilku, ma nifilħux nagħmlu iżjed bidwejja jaqlek anki wkoll xi ftit ta' depressjoni, tikol iżjed, tpejjeb iżjed, tixrob iżjed, alkohol biex tnessi biex inti tipprova titħabbik innifsek. U din hija katina u semmejt ħafna affarijiet f'daqqa. Bravo. Ħanżid ħal waħda miegħek, ħanistaqsijek jiena, tħobbhom lil ta' madwarek? Jekk iva, tixtieq li tibqa' tkun hemm għalihom, tgħinhom, isservihom jekk hemm bżonn? Jekk vera iva, ibda ċaqlaq. Jekk għalik xorta, xi jiġrilhom, x'tista' tagħmlilhom inti, eċċetera, tiċċaqlaq xejn. Il-verità hija din, illi jekk inti ġismek mhux ħadħadmu, ħajjiqaf jaħdem. Jekk jaqaf jaħdem ma tistax tgħinhom, ma tistax tħobbhom, ma tistax isservihom. L-għażla tiegħek. Anki wkoll fit-talħinilu kelli lill-profs u semmejnik ukoll, tkellimna dwar is-solitudni ukoll, anke int li qiegħed issegwina. U forsi vera għandek naqra ta' depressjoni, solitudni, dwejja, ansjetà, oħroġ minn hemm, għamel l-ewwel pass, ħalli tasal għal 100 wieħed. U din ħan nipprova nagħmel dan il-messaġġ kontinwu kuljum waqt din it-trasmissjoni. Mattias, grazzi. Grazzi ħafna. Grazzi sabiħ li wassalt lill telespettaturi l-familja tiegħi kbira, numeruża, estensiva, nistgħu ngħidu li ta' kuljum qiegħda tikber waqt din it-trasmissjoni. Mela, warajna tibda sessjoni vetrina fuq dan l-istazzjon, grazzi għaliex kellna rispons enormi dawn l-aħħar jiem waqt din is-sessjoni vetrina fejn nesponu ħafna prodotti ta' kwalità għat-telespettaturi tagħna, sessjoni ta' teleshopping. Fis-sitta jkollna programm xandira diretta bl-isem ċittadini attivi preżentat minn Dr. Albert Buttigieg, 7:09 sezzjoni oħra vetrina għad dispożizzjoni ta' dawk li forsi ikunu ritornaw lura mix-xogħol u jixtiequ jixtru xi prodott, u mbagħad ikonna diversi programmi oħrajn fosthom il-lejla fit-8 ta' filgħaxija jkollna l-programm Żona Ambjent, fit-8:09 proprjetà minn wara l-kwinti preżentat minn Joe Gabriel Vella u anki wkoll mistieden speċjalistu Simon De Bono, u l-lejla fid-dista filgħaxija lura fi żmien sal-10:09 biex imbagħad jerġa' jkollna repetizzjoni tal-programm tagħna F-Living Show. Jiena nerġa' niltaqa' magħkom għada fin-nofsija bħas-soltu fismi u f'isem id-direttur viżiv Wilfred Karwana illum mejjum fl-istudios tagħna minn Sergej. Grazzi tal-attenzjoni, ibqgħu seguna, ibqgħu tuna l-appoġġ li x'nemmel flimkien magħkom dan l-istazzjon ser ikompli jikber u jissaħħaħ. God bless. Tal-li segwejtu dan il-programm. Ibqaw segwu F-Living Channel.